L-isbaħ Christmas. L-isbaħ rigal dal-Christmas naħseb jiena llum. Jax fl-aħħar jinsab lura mal-familja tiegħu Steph u Ryan illi jadurawh wara li għal 3 snin ma kinux jafu x'sar minnu. Azzjoni tal-pulizija li waslet biex dan il-kelb u oħrajn inħelsu aktar xilli salvatu għaliex għalkemm Jax instab li mhux marit u magħlub ħafna. Riturna wolna fil-fistat ikraħ ħafna, imma l-inqas issa nafu li mill-lum il-qoddim ħajtu ħatkun ħafna ħjar. Steph u Ryan jiddiskrivu l-momenti ta' emozzjonijiet imħalta, ta' ferħ malli ħadu l-aħbar imma diqa u rabja meta raw kif spiċċa Jax. Meta rajna l-kundizzjoni tal-kelb kif instab inaċċettabbli. Da mhux każ ta' għax insteraq il-kelb jew għax xi ħadd sab kelb u żammu, da huwa każ ta' kif instam il-kelb. Vitali kienet iċċippa li 3 snin ilu Ryan għamel lil dan il-kelb għaliex kienet din li waslet biex immedjatament ġie kkuntattjat biex jiġbru mill-ġdid. Issa għal Jax tibda triq biex jirritorna għal kelb saħtu u mibni illi kien sa ftit ta' żmien ilu, grazzi wkoll għall-imħabba tas-sidin tiegħu imdawwar b'żewġ tiklieb u żewġ tates oħra.